kulura maħna u fil-fatt għanna maħna l-Viktor l-lejkin. Isma, ħat li xoħli, isma, jittisak mġajtina, prezentajt inti, eh? Letra għamna għadin li għataw, ma għadissodda taf kemmi komda. Komdu jgħat, serikla, għanna kreddu kom komdi. U għet narawk bil-pijama għet kun iddar, għek kun ta' minjen. Bixxet weħe, bixxet weħe, bixxajf juħsħab nasħala. Muxek, ma li maġax kun bixxajf, bixxajf tkum dik il-pijama, xin kella, għara kif tispicċa tħok li mmulaw. Hennek toqot, kom. Ma fixxit waħt tħossa kowzi ek. Ek bil-barnuza, ek. Mela, ħanna kallak il-barnuza ħera u kahjara, raħal xikud li għaraw kinnis. Mela, apparti minn ek, jina naf l-endek ħafna ammiraturi, memżonna jidlek jien. Marrajt, imma l-ismajtu kol, illi urajnija u kol, għetkum maġordi issa. Hemm dak l-inċuċo, tej Viktor, u dik it-fajla ek ħelwa ħelwa. Ikoll l-insaqsik, għan neħu naqra ħajra u kek, nista bot kompli la b'wara. Ikoll l-insaqsik. Ek maġordi issa, naf li inti di għentaj l-verita li li, manka fuq sittek. Maġordi, jem xaħġa forsi ek naqra li, naf li forsi gbar minnek ġordi, ma tiffansija xa naqra. L-ħagġa jie, ife, għax aħna jisna ħbibu, għax jien issa inni naf ftit mux ħazina, l-għur jisna ħuħġajna ġbiri. Għattu t-tifelħi. Isaw maħħuħġu, ġifiri, memx affarijiet gbar taħbib. Eżatt. Proset. U ekk ikoll insaqsik fis-sodd inti tiekol, pereżempju, naf li jiena smajt li l-mammi ma tantx tħallik tiekol fis-sodda. Affarijiet żgħar. U iva ġieli nkun qed nara xi film ta' fuq sodda, inqas li jkoll jekk l-axi jekk nidħol ftit nara ftit kmieni. Dab nara film hekk niftaħ borża kriem soqgħod innaqa naqa fis-sodda. U l-mammi x'tagħmel? Ma tantx toħogħu smajt. U iva imma xi kultant. Tħallini mom biex dajem daġbir, għax iktar mbliela kolla fat. L-iktar tkunadak tbiddel il-lożu, smajt. Eh, emma nsomma, l-lum tafx xanamlu ħana jirsaq dik il-naħajna, xina unek l-estate l-cupcakes ħanġibom l-okaraw. Tista tiqol, xin għazzel il-James Caters għandek dal-cupcakes għaw bluċuħ. Thank you. Għandek il-pig, għandek il-kaw, insomma, d-għamek, tista ta' batu tikol għat li naraw sa' s-set, tista naraw xena, tista tikol u tista t-farra, kukol għahna nħallukaw. Ta' jieb, għatħossok xom. Nġin ringrazzjaw kol mill-qalbi l-Mattress Collection, ta' s-sodda ta' na' grazzja għafna Mattress Collection u t-tim kollu mill-li jiprofdu l-na s-sodda minn ġimma l-ġimma unek waqt dis-sezzjoni, waqt sibtek mal-atturi ta' sta' s-set. Tal-lum għanna, għet, mill-lizek mux lizar, attura parti li jemmu kol l-baby ta' Lidja, ma l-ħadlek posto pala lizar vijet, ma xorta wahda, għanna unek lizar attur fuq sa' stretta. Imma ek, tuħu għosma ta' jwaqfu kinnis jew. ħafna, ħafna. Ta' fala, għax meta inti xaħat iġi waqfek jgħidlek proset, sinjali għax dik il-persuna ikun qed jieħu pjaċiri għal dak li inti tagħmel, jiġifieri japprezzaw dak li inti tkun qed taħdem għalih. Proset. Sek tieħu pjaċiru. Jiena, qed nollik naqra, komdu jgħat? Iva, komdu, komdu. Senna ħana, għax qalu li biex. Qed jieħu pjaċir ta' bana. Intu rajtu. Le biex nitfaksja wara tfajtek hekk, right? Komdu, komdu. Komdu. Ħanġibek sandwich hekk. Mela ħan nitfak hekk ora, ħalli nħarsu flimkien l-iskrin tagħna, ħa naraw issa xejn esklusiva, biċċa sew, tax se jiġri minn strada stretta ta' nhar it-tnejn li ġej. Tlaqna. Xie trid? Ejja, nafu dik il-ħarsa, x'għandek f'moħħok? Għad nqas ftaħ ħarqi? M'għandekx għalfejn għafek biżejjed. Inti lejla x'għalih? Ejja, issa hemm. Vera għandi ġibda ta', imma ma ngergirx. Tfal mhux suppost jeklu hemm jekkux. Ma tafx li le? Għalli tissaqsini? Le għax hemm dar raġel. U jġib it-tifla miegħu. Kon jisima'. Inti skont tiġġel tajtu hux. Kostuża hu. Tparla wis, tamma. Ħadet li razi. Ekku! Rajn hemmhekk il-Viktor li ħajspiċċa ma' Koni issa hi. Eh? Nista' xtejt. Imma ikolli nsaqsi kif tmurek fil-filming?
Le, tajjeb ħafna. Anke l-kru hekk jgħinuk ħafna pereżempju jekk tieħu żball fil-linja mhux joqogħdu jgħidulek. Illum imma studjajthomx le jgħinuk jgħidulek il-linja. Tieħu żball jien. Ej jgħidu jieħdu u kulħadd jagħmel żball. Ġieri, ġieri. Mami, mami l-iktar hekk li taqbel mill-każ kollu. M'hemmx wieħed jgħod ngħid ġifieri għax ma kulħadd naqbel għax kulħadd friendly hemmhekk. Eh. U taqbad, jek għandek xat li taqbad, mi għawja maħħa? Ma d-direttur li ktaru. Ma ta' il-kamra. Ma kullħat. Ma kullħat, tek. Ja ta' d-dijat, kum bija u ta' d-dijat, xabad ma kullħat. Għalli xaħna għandi sorpriza li għalix. Grazzi għal Sharpshoot Media, grazzi għal Justin u Steve u kol dejjem li tuħadok il-filmati li naraw, jattaraw bitċa sew, għanibqaw nurukom xena esklusiva minn sena stretta minn ġimma l-ġimma. Pero apparti minn jekk ukoll, aħna qed ikollna daw il-filmati illi naraw ukoll xi kien qed jiġri minn wara l-kwinti. U din id-darba għandna lejn kien magħna l-Viktor ħa naraw kif ikun hekk wara l-kwinti. Preparat? Eh? Okej, tlaħna. Action, go! Erġaw, ħan erġaw. And mis-seri ta' tużu għamlu jessa. Insew li għaw kamer. And action, go! Cupcakes grazzi lil James Caterers. Thank you. Għandek ukoll ħantuk il-flavored popcorn grazzi lil Dylan's House of Candy. Thank you. Da soqgħod kollu fis-sodda wkoll, eh? Ħalli għal mami. Għandek il-vitamin water black, għandek ukoll fwieħa grazzi lil Poland Waters the Perfumery, għandek ukoll prodotti tax-xar Code Zero, Hair Interpreters, għandek ukoll Fjura, zomma lik, jew tiegħek Konni, jew tiegħek mami, grazzi għandek Rose, grazzi lil Romano Kassar, u kif ukoll għandek prodotti tal-ħasil Kazamija. Tajjeb. Thank you ta' kollox. Grazzi lilek vera ħadd gost. Minn hawnhekk ħammorru issa biex nisimgħu u naraw l-ikla tajba ma' Josmar u Christine Haber fejn